Jien rġajt, mela, xrajt il-program proset tassew, il-qofol ħajkun dak il-training fil-fat, naturalment, u ħajkun hemm nutritionist li anka segwik. Imma, għanna offerta speċjali bħalissa wkoll biex tibni fuq dak il-program li qed tagħmel. Ħafna nies jaħlu f'dawn l-affarijiet, ma jkunux ċerti li ma riċetti jistgħu jużaw b'tali mod li jkun tajjeb għalihom u tajjeb għall-familja u jkun hemm daqsxejn iktar toma tajba minn forsi dawk ir-riċetti li jkunu għal fat loss biss. Ikun ħafna nies ukoll illi meta jeħel il-miżien jew forsi jeħlu mill-inches ma jkunux jafu se jaqbdu jagħmlu. Kif ukoll ikun hemm min illi minkejja li qed jimxi mal-pjan tal-ikel ma jafx eżatt għalfejn qed jagħmilha kif u kome. Allura x'qed nagħmlu? Hawn nisfel ħataraw tliet e-books ngħidulhom aħna ġifieri tliet kotba li ħataqru fuq l-internet minn fuq it-tablet jew mobile jew laptop tiegħek stess. Illi inti bażikament għal sempliċiment €59 biss, daw jistgħu ħafna iktar, però qed nagħmluhom again għal Black Friday għal €59 biss ikli tal-juma ħajjejnuk ħafna biex titgħallem u l-aktar importanti twettaq dak illi tallimt. Apparti minn hekk kif tkellimna diġà, hemm vouchers minn businesses madwar Malta kollha li inti tista' jew tagħtihom lil xi ħadd ieħor, jew inkella tużhom li kien nifsek għaliex le għax ħajfrankawlek ħafna flus, nafu kemm qed tonfoq dan il-miliet, però nafu wkoll illi daw ħajjejnuk ħafna. Mela, dawn it-tliet e-books u dawk il-vouchers kollha flimkien prezz redikolu ta' €59 kollha flimkien